Il-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda adotta formalment riżoluzzjoni ppreżentata minn Malta biex jissaħħu l-isforzi internazzjonali għal ħarsien tat-tfal f'żoni ta' konflitti armati. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu Ian Borch laqa' din ir-riżoluzzjoni bħala kisba sinifikanti għal Malta kif qed toqrob lejn tmiema it-terminu ta' sentejn tagħha fil-Kunsill tas-Sigurtà fejn it-tfal u l-konflitti armati kienu s-suġġett ewlieni tal-ħidma ta' pajjiżna. Ir-riżoluzzjoni Maltija adottata bl-appoġġ ta' iżjed minn 100 stat membru wkoll tirrappreżenta pass ċentrali lejn it-trasferiment responsabbli tal-protezzjoni tat-tfal lit-timijiet tal-pajjiżi tal-Ġnus Magħquda u tafferma mill-ġdid ir-rwol kritiku tal-konsulenti tal-protezzjoni tat-tfal fil-mandati tal-missjonijiet. Matul is-sentejn tagħha fejn ippresediet il-grupp tal-ħidma tal-Kunsill tas-Sigurtà, Malta kellha rwol ċentrali fin-negozjar ta' 11 każ speċifiku għal pajjiżi relatati f'dan ir-rigward. Fejn il-ħidma Maltija twassal għal kisba f'dak li għandu x'jaqsam il-CAC li bażikament hija il-politika ta' tfal illi jkunu involuti f'konflitti armati. Ħidma li prioritizzajna mill-ewwel ġurnata matul dawn is-sentejn u li waslet biex illum nikkonvinċu 15 il-membru tal-Kunsill tas-Sigurtà, 15 il-pajjiż, kif ukoll il-fuq minn 100 pajjiż illi ta' l-isponsor tiegħu.